Pajjiżna huwa fost l-iktar pajjiżi li għandu prezzijiet għoljin tal-enerġija, sitwazzjoni li qed titfa' lura s-settur turistiku fuq kollox is-settur tal-lukandiera. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlieni laburista tat-turiżmu Gavin Goulia qal li waħda mill-ikbar problemi li qed jiffaċċjaw il-lukandiera huwa l-fatt li minkejja li dawn żiedu l-kapaċità tagħhom, il-gvern qed inaqqar midħul tal-lukandi minħabba spejjeż eżaġerati fl-enerġija. Lukandi mhux qegħdin jgħidu mhumiex qegħdin jagħmlu qlieħ, qegħdin jagħmlu qlieħ, però mhux qegħdin jagħmlu qlieħ biżżejjed kif suppost sabiex l-industrija tkun sostenibbli. X'ifisser dan? Ifisser li għandna bżonn industrija li tagħmel qlieħ biżżejjed sabiex sentejn, 3 snin, 4 snin oħra tkun tista' tejjeb il-prodott tagħha, tkun tista' tagħmel refurbishments fil-lukandi tagħha. Huwa importanti illi l-prodott tagħna ikun upgraded minn żmien għal ieħor. Il-purchasing power tal-lukandiera qed ikompli jonqos minn sena l-oħra u dan b'detriment tal din l-industrija li direttament impjega magħha 19,000 persuna waqt li 40,000 oħra jaqilgħu l-għajxin tagħhom minn dan is-settur indirettament. Gavin Goulia qal li gvern ġdid se jkollu politika dwar l-enerġija, xi ħaġa li taħt dan il-gvern ma teżistix. Bi gvern ġdid, is-settur turistiku se jkun qed jibbenefika minn roħs fil-kontijiet tad-dawl u ilma u li se jwassal biex il-flus irkuprati ikunu investiti lura fl-industrija. Semma kif waħda mill-ikbar sfidi fil-qasam turistiku hija li nżidu t-turisti fix-xitwa. Issa li deħlin lejn l-aħħar kwart tas-sena, Gavin Goulia qal jekk jitnaqsu l-ispejjeż tal-operaturi turistiċi u jinżamm in-numru tajjeb ta' turisti li qed iżuruna, pajjiżna jkollu suċċess ikbar fit-turiżmu għaliex ikun żgurat l-operaturi ikollhom profitti ġusti u sostenibbli.